Elias, mux ħażin, il-biraħ il-professuri għalunna li marja tajjeb ħafna bħala transplant, ma kien hemm side effects li ma kellhomx kontroll fuqhom. Bażikament ħal-bone marrow u ma ġara xejn. Qiegħed bħalissa jorqod ħafna ma qalulna li normali biex iġib speċi l-enerġija lura u nistennew 10 to 15 days li l-bone marrow tibda taħdem u tiffunzjona ċelloli li għandu bżonn. Ġiri għalkemm qed inkollu rieqed, ġiri jilafti bil-PlayStation, jilafti bl-iPad jerġa' jorqod imma mhux bħalma kien qabel li speċi enerġija ta' xejn, rabba ftit enerġija li jqum jilaf xi ħaġa. Hemm miljuni ta' donors fil-verità ma biex issib li xi ħadd jaqbel miegħek naqgħad diffiċli u nirringrazzja l-kulħadd li il-poplu Malti enormi kienu jiċċemplu u jibatuli jisma' tridu tixċekkjaw lilna ċċekkjawna però minn Malta ma jsirux dan tip ta' testijiet għax inti titil xi ħadd li ma jkun jiġi xejn minnek u bażikament Malta jisu kulħadd jiġri xulxin. Għad kellna donor imma fl-aħħar ftit testijiet ir-riżulta li ma kienx daqshekk kompatibbli u mbagħad tawh cord ta' baby mill-Amerika però l-operation għall-grazzja t'Alla ħadmet 100% bil-cord. Ġifieri ma kienx problemi jekk hux cord jew human iktar naħseb inkwetajna aħna.